Salm numru 30. Ratti l-ħajr għal-ħelsien mill-mewt. Nollik mulej għax irfajtni u ma ferraħx l-edewa tiegħi bija. Mulej, Alla tiegħi, jien sejjaħtlek u int fejjaqtni. Mulej, tellajt li mill-mewt il-ruħi, ħlistni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Għannu lil mulej ħbib tiegħu, faħru l-isem imqaddes tiegħu. Għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda qomor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi lajjat ta' ferħ. Mela jienet fl-aħjar tiegħi, żgur li qatt ma niċċaqlaq. Mulej, bil-pjaċir tiegħek fuq muntanja qawwija qedni. Imbagħad ħbejt wiċċek minni u jien tħawwadt tal-kollox. Lilek sejjaħt, mulej, lil Sidi tlabt il-ħniena. Xtieħu int jekk inkun mejjed, jekk jiena ninżel fil-qabar? Se jfaħrek forsi trab? Se jxandar il-fedeltà tiegħek? Ismani, mulej, u ħenna lija. Kun, mulej, l-għajnuna tiegħi. Int bdilt fi sfin l-għali tiegħi. Neżżajtni minn niket, bil-ferħ ħażżimtni. Għalhekk ruħi tannilek bla għeda. Mulej, Alla tiegħi, infaħrek għal dejjem.